Colleagues, we will now proceed with the Kollegi, issa ħan proċedu bil-punt li jmiss l-ewwel wieħed fil-fatt fuq l-aġenda tal-lum, ġifieri r-rapport ta' Sur Kofod u Sur Niedermayer fuq il-kriminalità finanzjarja, l-evażjoni u l-evitar ta' taxxa. Kollegi, nitlobkom, daw kollha li mhux ħejħdu sew f'dan id-dibattitu ħallu dan l-emiċiklu fil-kwiet. Ħalli nkunu nistgħu nipproċedu. Nfakkar, ħaniproċedu bil-punt li jmissu issa nixtieq nitlob l-rapporter sur l-ewwel. Rapporter sur Kofod biex jintervjeni eżis kollegi, eżis kommissarju dak li għandna qudiemna dak li rridu narbitraw fuq u hija rapport fuq kif nistgħu niġġieldu l-kriminalità finanzjarja u ir-reati tal-evażjoni u l-evitar fiskali. Sur Kofod naħseb li huwa tassew nuqqas ta' rispett minna tal-kollegi illi qed joqogħdu jiddiskutu hawnhekk f'dil-awla meta hemm diskussjoni għaddejja. Kollegi, intenni, ħallu dil-awla u d-diskussjonijiet isiru hemm barra. Ħalli kunu nistgħu nipproċedu b'dan il-punt fuq l-agenda. Grazzi, jekk joġbok Sur Kofod, niskuża ruħi miegħek keve. Iva, grazzi lilek, Sur President, ħanerġa' nibda għandna dibattitu importanti, qed nikkonkludu hawnhekk snin ta' ħidma ta' dan il-Parlament. Ġlieda li jenna għaddejjen biha kontra l-evażjoni u l-evitar fiskali, biċċa xogħol komprensiva sħiħa li saret minn dan il-Parlament fuq reati ta' kriminalità finanzjarja. Qed nitkellmu dwar triljun euro fis-sena li jintilfu minn dawn ir-reati, flus li qed jinsterqu mill-bwiet ta' ċittadini tagħna li jistgħu jmorru għall-iskejjel għall-isptarijiet li jistgħu jiżguraw li soċjetà tagħna għandhom il-flus għal l-ifqar. Ħafna drabi dawn il-flus qed jinsterqu mill-iktar vulnerabbli. Għaldaqstant aħna Unjoni Ewropea fejn għandna l-ikbar suq waħdini fejn qed niġbdu ħafna negozji vera, però fl-istess waqt hemm ħafna ħasel ta' flus, hemm ħafna flus illeċiti ġejjin mir-Russja, u għaldaqstant irridu naraw illi kun hemm infurzar ta' liġi kif suppost kontra tali reati. U jirrit ikun hemm ukoll sanzjonijiet, reġim ta' sanzjonijiet li jittieħdu meta jkun hemm żvelar ta' skandli. Kien hemm il-każ ta' bank Estonu fejn sa 200 biljun euro kienu suspettati li kienu frott għasil ta' flus minn oligarki Russi li daħlu fis-suq Ewropew. F'dawn is-sitwazzjonijiet irridu naġixxu, nintervjenu, rridu naraw li konna livell ta' tassazzjoni minimu effettiv fl-Ewropa biex naraw li nkun nistgħu niġġieldu kontra tali sitwazzjonijiet. Barra minn hekk irid ikollna irridu nneħħu il-prassi dan il-ġużi transkonfinali fuq il-ħażil ta' flus, rridu proċess ċentralizzat fejn aħna nikkooperaw bejnietna stati membri. Illum il-ġurnata huwa tassew faċli li dawn il-flus li jidħlu b'mod illeċitu da waħda jidħlu fiċ-ċirku leċitu u daqshekk Għajsu xejn mu xejn, u għallura rridu naraw li konna sistema ta' enforzar b'saħħitha biex nindirizzaw dan. Naraw ukoll li meta għandek l-ikbar korporazzjonijiet illi qed jagħmlu transazzjonijiet finanzjari, kummerċjali, il-ġganti tat-teknoloġija li huma preżenti fuq it-territorju Ewropew, irridu naraw li hemm leġiżlazzjoni xierqa illi tħares l-interessi tal-ċittadini Ewropew u tal-Ewropa. Rridu naraw li jkollna CCTV b'saħħitha, bażi konsolidata fiskali illi l-istati membri ħarsu, tkonna standards fiskali
l-istituzzjonijiet fl-imkien rridu wkoll jaraw naqraw illi jabbozzaw lista ta' ġurisdizzjonijiet illi ma jridux jikkooperaw. Rridu però naraw ukoll li dawk illi jipromovu prassi fiskali aggressiva dawn ukoll rridu nwaqfuhom. Anki jekk uħut minnhom huma stati membri, rridu naraw li unarfu li għatem ħafna li rrit isir. Għalda sant nappella illi din l-awla tindirizza kriminalità finanzjarja inkomplu din il-ħidma biex inwasluha b'suċċess għal-fini tagħha. Grazzi issa. It-tieni rapporter is-sur Niedermayer. Grazzi sur President, naħseb li jekk m'iniex ser żball għandi 4+2 minuti. Ngħid li hawnhekk qed nitkellmu dwar rapport li jinkludi ma' 300 emenda li jittama li jindirizza dawn il-reati finanzjari fosthom l-evażjoni u l-evitar tat-taxxa. B'segwitu ta' sejbiet u skandli reċenti. Hawnhekk qed niddiskutu mhux biss dwar ħasil ta' flus anke l-frodi fiskali ma' wkoll digitalizzazzjoni, seħħ mill-bot u il-fatt li tassazzjonijiet fiskali tal-Stati membri mhux qed jindirizzaw biżejjed tal-realtajiet. Rapport jirrifletti fuq revelazzjonijiet tal-Kumitat Tax 2 kif ukoll dak fuq il-Panama Papers. Mill-ewwel inizjattiva tal-Parlament Ewropew f'dan il-qasam inbidlu ħafna affarijiet. Kien hemm titjib fi trasparenza, qed noħolqu sistema fiskali iktar ġusta, qed ntejbu l-kooperazzjoni bejn l-Istati membri f'dik li hija skambju ta' informazzjoni, kif ukoll il-kooperazzjoni. Hemm titjib ukoll globali, u mhux qed nitkellem biss dwar inizjattivi BEPS illi qed jintroduċu standards ġodda f'dan il-qasam, però wkoll standards ġodda għal dik li hija fiskalità li hija mirata għal għad-dinja digitali. Rridu naraw li jkun sistemi ta' taxxa illi jiżguraw li jkun hemm ġbir ġust. Rridu niżguraw ukoll li dawk li jħallsu it-taxxa ma jintefax pis eċċessiv fuqhom fost oħrajn l-SMEs, u rridu naraw li s-sistemi ta' taxxa tagħna ma jkunux sproporzjonati jew nkella ineffiċjenti. Ħaġa oħra illi qisna n-rapport hija r-rwol li dejjem jikber ta' tassazzjoni digitali. Rridu narraw li nsibu konċetti ġodda dwar kif nindirizzaw din ir-realtà ġdida fl-ekonomija Ewropea. Hija ħasra li l-Kunsill ma jistax jipproċedi bil-punti ewlenin fuq dan il-kwistjoni fosthom is-CCTB kif ukoll tassazzjoni digitali. Nittama li aħna bħala parlament nilabbu rwol tagħna f'din l-ekonomija digitali u biex insibu soluzzjoni tajba għal dawn l-isfidi emerġenti. Rrid ngħid ukoll li r-rapport tal-Kumitat Tax 3 u wieħed frott ta' ftehim bejn il-gruppi politiċi, vera mhux soltu naqblu fuq kollox, imma naħseb li fil-waqt li din mhix sorpriża rridu narfu li rrid ikun hemm soluzzjonijiet komuni. Ma jistax ikun li nsibu soluzzjonijiet individwali. U dan qed ngħidu fil-waqt li nara fil-li hija kompetenza tal-Istati membri din il-kwestjoni ta' fiskalità, pero rridu naraw kif nistgħu nindirizzaw rata minima ta' taxxa effettiva. Nixtieq ngħid li ma naqbilx ukoll li ikun hemm din ir-rata ta' taxxa effettiva ta' 18%. Naħseb li fil-waqt li l-Parlament għandu jilgħab rwol m'għandniex noqogħdu niddefinixxu x'għandu jkun il-persentaġġ. Flimkien ma' l-istituzzjonijiet l-oħra rridu naraw
li l-Kummissjoni diġà tagħmel xogħol tajjeb, partikolarment fejn ikun hemm pjanar aggressiv ta' taxxa u inizjattivi oħra illi jittieħdu kontra l-Istati membri. Nixtieq nilqaw wkoll ix-xogħol tal-grupp tal-Kunsell Kodiċi tal-Kondotta u nixtieq nħeġġeġ lill-Istati membri biex huma wkoll jikkontribwixxu għat-titjib tas-suq waħdieni. Fil-ħidma tagħna f'tekst tlieta konsidrajna l-kwistjonijiet ta' flus, speċjal ngħid li l-Kummissjoni suppost kellha tiftaħ proċedura ta' ksur, iżda m'għamlix dan. Nafu li hemm direttiva numru 4 tal-ħasil ta' flus li suppost tiġi implementata, rridu ngħidu għax jkollok direttiva jekk mhijiex implementata kif suppost. Imbagħad hemm kwistjonijiet oħra li aħna rridu nindirizzaw, partikolarment dik ta' Golden Visas. Kummissjoni però ma tantx għenet fid-diskussjoni. Aħna nixtiequ ngħidu li tali visa sew strumenti simili għandhom jiġu projbiti u issa permettuli nagħlaq billi nirringrazzja l-kollegi kollha li ħadmu fl-abbozzar ta' dan ir-rapport, partikolarment is-Sur Kofot il-ko-rapporter u x-shadows napprezza wkoll il-membri tal-enturaġġ ta' dawk kollha involuti. Grazzi Sur Niedermayer, nikkonferma li inti kellek 4+2 minuti. Fil-fatt inti użajt is-6 minuti dawk iż-żewġ minuti tal-grupp tiegħek, ġifieri eventwalment ma tkunx tista' titkellem. Issa s-Sur il-Kummissarju Moscovici, grazzi Sur President, żies Europarlamentari, grazzi ta' ressaqtu dan il-punt, hawnhekk qed nitkellmu dwar rapport tal-fiskalità iktar ġusta. Nixtieq nibda billi nfaħħar il-biċċa xogħol enormi li għamlu dawn iż-żewġ co-rapporters. Qed nitkellmu dwar il-fatt li kien hemm 5 missjonijiet ta' inkjesta, mijiet ta' esperti li laqajtu 6 studji fuq suġġetti speċifiċi fejn ġew analizzati bir-raqqa bost elementi. Qed nitkellmu dwar xogħol li kisar segwitu tal-Kumitat Pana proset kbira l-Tax 3 l-dan il-Parlament għal-biċċa xogħol tajba li għamlu dawn l-aħħar snin. Nara fil-li iż-żewġ istituzzjonijiet tagħna kienu maquda f'din il-ġlieda tal-ġustizzja fiskali u ħriġna broadmap fuq dan il-punt. Nixtieq ngħid li permess tal-Kummissjoni tagħna permezz tiegħi nixtieq insarrilkom moħħkom il-ġlieda ħadd kompli sejra fil-qasam tal-ġlieda kontra l-evażjoni ta' taxxa u l-evitar ta' taxxa u il-fatt li inti jkollok ħasil ta' kapitali ma tistax tibqa' għaddejja hekk. Irridu narfu il-karattru mobbli u immaterjali, u allura rridu nimmodernizzaw sistemi tagħna u għaldaqstant nixtieq ngħid li t-taxxa fuq servizzi diġitali naf li kien hemm il-Kunsill ta' 12 ta' Marzu li għadda li iva nista' ngħid li kien hemm progress li sar, però naħseb li hemm ċertu elementi li huma nieqsa iżda saru, iżda nafu li hemm taħdidiet li qed isiru fuq livell dinji, qed nitkellmu fuq affarijiet bħal reviżjoni ta' regoli tal-profitti kif ukoll regoli ġodda ta' tassazzjoni minima. L-Unjoni trid iżżomm f'moħħha hawnhekk illi aħna maħniex sempliċement 27 jew 28 stat membru li aħna suq waħdin integrat li jammonta l 600 miljun
konsumaturi li għandu saħħa ta' xiri qawwija u għalhekk għandna bżonn leġiżlazzjoni bħal din. Il-messaġġ li aħna rridu ngħaddu huwa li b'mod imperattiv irridu nakkoordinaw bil-quddiem tas-summit G20 u nresqu 3-4-5 proposti ġejjin mill-Unjoni Ewropea biex bekk nkunu nistgħu nħarsu iktar l-interessi tagħna biex nuru li aħna impenjati iktar għal tassazzjoni favur l-investimenti iktar simplifikata u kif ukoll iktar ġusta. Jiena nixtieq nilqa' l-fatt li intom għattu li l-istati membri sfortunatament ma waslu xalqbil fuq il-5 ġurisdizzjonijiet li ma kooperawx għalfini ta' tassazzjoni ma ntlaħaqx qbil minnaħa tal-istati membri sar xogħol minnaħa tal-Unjoni u nixtieq ngħid li minkejja li maħniex sodisfatti għal kollox xorta waħda li hemm ċertu affarijiet li jitqiesu suċċess. Kien hemm ħafna dialogi, ħafna riformi, hemm xi 10 ġurisdizzjonijiet madwar id-dinja li jikkoperaw magħna u dan biex jevitaw li jidħlu jew nkella biex joħorġu. Qed nitkellmu dwar ġurisdizzjonijiet li għandhom rata ta' tassazzjoni zero għal kumpaniji u oħrajn li fajnejn law ECD issu bħala ġurisdizzjonijiet non kooperattivi. Nixtieq ngħid li fir-rapport tagħkom ċertu stati membri ġew identifikati bħala dubjużi. Nixtieq ngħid però illi fis-sens tal-standards internazzjonali tal-fiskalità m'hemmx, ma jeżistux tax havens fl-Unjoni Ewropea u allura nafu l-iskambju ta' informazzjoni, trasparenza, nafu li dawn huma preżenti, mhux qed ngħid li ilħaqna l-ġenna tal-art, però hemm iva ċertu prassi li jistaw jiffaċilitaw l-pjanar aggressiv fiskali u biex aħna niġġieldu dan, xiena nekkondannaħ, nixtieq ngħid li aħna nipproponu xi ħaġa iktar milli konna lista. Irrid ikollna kodiċi ta' kondotta għandna l-eżerċizzju ta' semestru Ewropew. Bejnietna nasib irridu ndaħlu din l-isfumatura il għaliex rridu xi ħaġa li jittaħdem, li nieħu kunsens fuq, rridu nkomplu ntejbu l-leġislazzjoni li għandna, rridu nimxu lejn iktar trasparenza u ġustizzja fiskali. Meta it-taxxa li suppost inġabar mhijiex qed inġabar, huma dawk li huma l-ifqa l-iktar vulnerabbli li jitlaqtu l-ewwel. U għal daqstant jekk għalfejn jekk hemm l-iktar għanja li mhux qed ħallsu t-taxxa ma nistgħux naraw illi dawk illi huma l-ifqar nevitawlhom illi jħallsu t-taxxa illi mhux suppost tħallsuha. Irridu niżguraw illi l-istati membri jallokaw il-mezzi kollha tagħhom smajna fl-iskandli reċenti fejn kien hemm nuqqas ta' kooperazzjoni f'dan il-qasam illi hemm uħud illi ħadu xoqqa f'moxta minnhom. Allura rridu naraw illi regoli illi aħna flimkien nimplementaw jħolqu iktar trasparenza, iħaffu x-xogħol tal-amministrazzjonijiet fiskali minn dan is-sajf, anzi mis-sajf 2020 u aħna nistgħu nserħu moħħkom illi ħankunu tassew bħal seqer bħala Kummissjoni fuq il-ħasil ta' flus għal-fini terroristiċi. Nista' ngħidilkom li l-kollega Ġurova ħad taħdem bil-sena barra fuq dan, fuq il-ġlieda kontra il-frodi tal-VAT. Aħna saħħaħna l-azzjoni ta' tiftix minn qabel, rajna li kun hemm iktar sim ta' informazzjoni, faċilitar ta' informazzjoni bejn l-awtoritajiet doganali permezz ta' Eurofisk
ħanaraw li nkomplu bil-ħidma tagħna u maħniex ħa noqdu biżejna fuq zaqna qabel ma nsibu modi oħra kif inkomplu. Il-messaġġ politiku li rridu ngħaddu għall-Parlament li jmiss, għall-Kummissjoni li jmiss fuq l-adba ta' dawn l-elezzjonijiet, fuq il-kussjoni tal-fatt illi ngħaddu għal-vot għal-kweti majority vote flok vot b'unanimità fuq del kwistjoni. Hemm tliet raġunijiet illi għalija iwassal għal din ir-realtà. L-ewwel nett il-kapaċità biex naġixxu iktar malajr u b'mod iktar effettiv meta nafu illi l-isfidi f'dan il-qasam huma dinija. Għandna sfida enormi qudiemna. Nafu illi din is-sistema ta' votazzjoni hija handbrake. It-tieni raġuni, deċiżjonijiet fiskali illi jittieħdu fuq livell ta' Unjoni, nafu illi parlament illi għandu għal-qalbu din il-kawża, intom illi tirrappreżentaw il-ċittadini Ewropej, nafu illi ħadkun tistgħu tirrappreżentaw aħjar. Kompetenza tal-Unjoni Ewropea ħadkun imħarsa iktar. Iva, netkelmu dwar il-ġlieda kontra tibdil klimatiku, il-taxxa fuq il-kumpaniji, kif ukoll is-CCTB, għal dawn kollha għandna bżonn illi ikun hemm QMV, qed naħseb hawnhekk ukoll fuq regolazzjoni ta' suq finanzjarji, fuq il-ġeda fuq il-ħasil ta' flus, rridu naraw illi il-Parlament ikun illi kun l-xprun ta' dan id-dibattitu tal-inizjattiva għal-azzjoni għal-ġieda kontra dawn reati fiskali. Jekk għadha pitada fil-Parlament li jmiss ikun hemm maġġoranza bżejjed b'saħħet għal dawn il-proposti illi jirħu l-maġġoranza fuq dawn il-kwistjonijiet, naħseb li jkunu rebħa demokrazija u ċittadini tagħna u ikunu game changer mill-kbar. Grazzi, Kummissarju. U issa ħanaddu bil-lista tal-kelliema għannom tal-gruppi politiċi l-ewwel nom tal-gruppi PPE, is-Sur Langen. President, ich möchte. Grazzi, Sur President. L-ewwel. Nixtieq nfaħħar dan ir-rapport. 410 kumment, biċċa xogħol sewwa ħafna li saret matul diversi snin fost il-kollegi tagħna dan ix-xogħol sar u għandna tax wieħed, tax 2 u anki l-inkjesta li saret. Mela, qegħdin nirreferu għat-taxxi hawnhekk, taxxi ġusti, il-kompetizzjoni, il-ħasil tal-flus, dawn l-elementi kollha jridu jibqgħu fuq l-aġenda tal-Parlament Ewropew. Dawn huma aspetti illi diskutajnihom f'dan il-Parlament u fl-aħħar tal-mandat issa kollox qed jiġi finalizzat. Sur Moscovici, f'dawn l-aħħar 5 snin inti ressaqt diversi kwistjonijiet tal-attenzjoni tagħna, grazzi, iżda din hija l-aħħar proposta tiegħi, xi ħaġa li naħseb iridu nintebħu illi hija fidejn il-Parlament. Sakemm l-Istati membri iwaqfu kollox u sakemm diversi Stati membri, inkluż il-Ministru tiegħi huma kontra il-bażi korporattiva ta' taxxa, mhux se jirnexxinna niksbu progress. L-appelli mhumiex biżżejjed. Irridu nindirizzaw it-tax havens, kif ukoll nirreferu għal dawn għala fiħdan l-Unjoni Ewropea. Il-Lussemburgu, l-Olanda, fejn il-licenzi ma jiġux intaxxati. Jekk ma nkunux onesti dwar dak li qed iseħħ, allura ma nistgħux ngħidu li qegħdin inħejju jew qed inkunu ta' mudell għal kumplament tad-dinja. Il-kelima li jmiss, grazzi ħafna, jiena wkoll gburija bix-xogħol li sar fil-Parlament tagħna, aħna il-magna biex bekk nagħlqu l-lakuni tat-taxxa. Grazzi lir rapporter iżda l-Istati membri qegħdin jimplementaw dak li aħna qegħdin nipproponu.
825 biljun jintilfu għakkawza ta' hekk. Kiku ma nitilfu dawk il-flus, kiku għanna impigi għazzazax kollha. L-unanimità tal-Stati membri dwar kwistjoni ta' taxxa hija xi ħaġa li rridu neleminaw għaliex dejjem kien hemm Stati membri li mblukkaw il-progressjoni tagħna, l-avvanzament tagħna, ma jridux li konna trasparenza tat-taxxa. Aħna rridu nkunu nafu il-kumpaniji l-kbar x'qed jagħmlu, li ma dawn il-kumpaniji qed iħallsu t-taxxa li ma le. U għandna bżonn rati minimi Ewropej ta' taxxa. Jekk joġobkom votaw favur ir-rapport għada. Grazzi, ECR, minuta, is-Sur Ġile. Grazzi, Sur President, Kummissarju. Nibda billi nirringrazzja l-żewġ co-rapporteurs. Grazzi lil daw kollha involuti fir-rapport għaliex ċertament dan huwa fajl importanti xogħol ma kienx faċli. Il-ħasil tal-flus sfortunatament għada problema kbira fl-Unjoni Ewropea u l-ġlida hija bekk priorità l-ġlida kontra ħasil tal-flus. Irridu naraw x'irridu ntejbu u anki semmejna il-situazzjoni fir-rigward tal-viżas tad-deb. Però xorta hemm xi kwistjonijiet li nistgħu nindirizzaw anki din il-ġimgħa stess. Ir-rapporteurs jikkondennaw ċertu banek minħabba ħasil tal-flus, però l-problema jewsa. L-emendi tiegħi wkoll jinnotaw li hemm elementi sistemiċi, però ma kienx hemm votazzjoni favur fil-kumitat. Jiena naħseb illi mhux sitwazzjoni fejn għandna ftit elementi ħżiena biss, iżda hemm problema sistematika. Hemm ċertu oqsma fis-setturi tal-banek illi jagħmlu ċertu azzjonijiet illi jaħdmu kontrina. Mbagħad ir-rapport qed jissuġġerixxi li rridu nitkellmu bleħen wieħed bħall-Unjoni fih dan it-task force, però mhux qed narfu illi tant hemm stati membri illi għadhom flig iktar baxx biex ngħidlek. U dawn huma anki pajjiżi inkluż li mhumiex fl-Unjoni Ewropea. Grazzi għall-Alde l-Onorevoli Jeżek. Grazzi President, Kummissarju. Mill-ewwel skandlu tat-taxxa li semma hawnhekk fil-Parlament l-LuxLeaks sa issa l-Parlament Ewropew kien fuq quddiem fil-ġlieda kontra r-reati finanzjarji, l-evażjoni u l-evitar tat-taxxa. Tax wieħed, tax 2 u l-Kumitat Pana aħna sħaqna dejjem kwistjonijiet rilevanti u r-rakkomandazzjonijiet tagħna biex nindirizzaw dawn kwistjonijiet mod effettiv. Ir-rapport tal-Kumitat huwa l-aħħar eżempju ta' din is-sitwazzjoni. Kien hemm appoġġ kbir fil-Kumitat. Grazzi lil co-rapporteurs, lil shadows, lil koordinaturi u l-kollegi kollha għax-xogħol tagħhom kif ukoll il-personal u anki lis-segretarjat. Mill-ġdid aħna ppreżentajna rakkomandazzjonijiet tagħna għal impenn fuq livell Ewropew. Il-Kummissjoni wkoll wieġbet għal dak li aħna tlabna u anki resqet diversi rakkomandazzjonijiet, però l-Istati membri mhumiex qed jagħmlu biżżejjed. Il-Kunsill b'mod konsistenti ma kienx entużjast fir-rigward ta' dawn il-kwistjoni ta' taxxa u waċar illi mill-perspettiva ta' istituzzjonijiet Ewropej il-Kunsill huwa l-aktar punt dajjef. U allura mingħajr rida politika ma jistax ikonna progress mingħajr dewmien. Huwa essenzjali li l-Kunsill tal-Unjoni Ewropea jiddiskuti dan il-kwistjonijiet u jsib riżultat. Mingħajr din l-azzjoni se nibqgħu nirrepetu ruħna u l-Parlament se jkomplu jirreaġixxi u jinvestiga r-reati tat-taxxa fih dan l-Unjoni u bad ma narawx azzjonijiet mill-mexxej Ewropej u nibqgħu imqabdin f'dan iċ-ċirku vizzjuż. L-Ewropej ħaqhom aħjar. Grazzi, President. Thank you, Mr. Grazzi lis-Sur Jeċek. Issa għall-Grupp tal-Ħodor għal-minuta l-Onorevoli Scott Cato jekk jogħġbok. Grazzi ħafna, President. L-eviżjoni tat-taxxa hija importanti għaċ-ċittadini tagħna li jdajjef is-servizzi pubbliċi u jdajjef ukoll il-kuntratt soċjali. Għalfejn mhux qed nagħmlu aktar progress.
Raġuni importanti hi li għanna il-tax havens tagħna tar-Renju Unit, Lussemburgu, l-Irlanda, Malta fost oħrajn. Il-gvernijiet tagħhom iwaqfu l-kooperazzjoni meħtieġa biex ikonna progress. Jiena gburija li issa għandna qbil fil-Parlament biex ma jkollniex letterbox companies fil-kontinent u anki inneħħu il-pjanijiet għal xiri ta' Golden Visas. Però irridu naraw li konna rati minimi ta' taxxa biex ma jkunx hemm ukoll aċċess għal kuntratti pubbliċi għal dawk li evadu t-taxxa. Hekk kif naslu għal tmiem il-mandat tal-Parlament nistgħu nħossuna grubburin bil-progress li ksibna, però rridu nittrasferixxu l-pressjoni fuq l-istati membri. Is-saħħa tal-Unjoni tiddependi fuqhom biex huma jingħaqdu magħna għal ġlieda favur l-ugwaljanza. Grazzi, issa grupp tal-GUE minuta u nofs is-Sur Urban Crespo. Grazzi, President. Grazzi ħafna, Sur President. Il-vot dwar dan il-rapport jikkonkludi wkoll il-mandat tagħna tal-Parlament. Ġifieri hawnhekk qed nippruvaw nidentifikaw dak li hemm ħażin. Biljuni u biljuni jintilfu minħabba l-evażjoni tat-taxxa. L-Unjoni Ewropea timponi l-austerità, taqta l-benefiċċju, drittijiet u dejjem nisimgħu li m'hemmx flus. Kulħadd irid jissikka ċ-ċintorin. Sa dan intant iċ-ċittadini jaraw kif l-Unjoni Ewropea li għandha ħafna flejjes fil-Lussemburgu iffaċilitat l-evażjoni ta' taxxa ta' kumpaniji kbar u li jiġri biss u li nisimgħu stqarrijiet aktar milli nsibu soluzzjonijiet. U hemm lakuni kullimkien. U hemm ammonti kbar ta' flejjes li jiġu frankati bl-evażjoni tat-taxxa. Anki l-Iżvizzera ma timxix skont il-liġijiet nazzjonali ta' trasparenza tat-taxxa. Kemm se ndumu biex ikonna sanzjonijiet kontra l-Iżvizzera biex hija tikkopera bħal ukoll tax havens oħra? Il-Kummissjoni trid tibda semmi dawn il-pajjiżi bħal Lussemburgu u Malta. Dawn huma tax havens. Kemm irridu nistennew sakemm dak li nagħmlu fil-Parlament ikun aktar minn sempliċi rekomandazzjonijiet, iżda xi ħaġa illi kulħadd irid jimxi skont dak li ngħidu. Jekk aħna nieħdu miżuri deċiżivi kontra din is-sitwazzjoni nkunu tassew qed niksbu progress. Grazzi, il-kellim li miss. L-Onorevoli Coburn, grazzi President. Hemm differenza bej l-evażjoni u l-evitar tat-taxxa. L-evażjoni hija legali u għandha titwaqqaf. L-evitar tat-taxxa, il-limitazzjoni tal-esposizzjoni tat-taxxa hija xi ħaġa leġittima. Ħadd ma jirtaħallas iktar taxxi mill-suppost. Fil-liġi tar-Renju Unit diretturi huma obbligati jillimitaw l-espożizzjoni tal-azzjonisti għat-tassazzjoni biex ikun hemm benefiċċju għal dawk li ħadmu investew fil-kumpaniji, mhux li jkun hemm flus għal aktar salarji tal-Unjoni Ewropea. In-negozji qegħdin joħolqu impjiegi mhux dawk li jaħdmu fl-Unjoni Ewropea. Ir-Renju Unit taqta' l-burokrazija biex tgħin in-negozji żgħar u medji biex tibni l-impjiegi u għalhekk is-settur tal-negozji żgħar tagħna wkoll huwa b'saħħtu. Saqsi li Ġileġon, Sur Moskoviċi, huma ma jaqblux mal-mod kif Franza qed tmexxi l-affarijiet. Il-ħasil tal-flus ovvjament hija xi ħaġa ħażina, iżda l-użu tat-terrorizmu brabta mal-ħasil tal-flus hija skuża li dejjem tintuża. Ma jiswa xejn li tuża xi metodi li jużaw terroristi. Dan din hija skuża biex bekk tindaħlu fil-affarijiet privati tal-persuni. Għalhekk ir-Renju Unit se jitlaq mill-Unjoni Ewropea għal-daqas nittama jekk neħilsu minn din il-Prim Ministru, però skużawni fisima għaliex ninsabu fejn ninsabu. Grazzi Sur Coburn, is-Sur Sosniers għal-minuta. Il-titlu għandu jkun tisraqx il-gvern ma tantx huwa favur kompetizzjoni u allura hija l-attività tal-gvernijiet li jisirqu minn xi wħud u jtuhom mill-oħrajn li jridu nindirizzaw qegħdin jisirqu mit-tfaddil tagħna.
kif ukoll il-banek jistgħu jisilfu l-istess ammonti ta' flus kemm il-darba. Kieku jagħmlu hekk iċ-ċittadini jintefgħu il-ħabs. Mhix l-evitar tat-taxxa, iżda l-evażjoni trid tiġi indirizzata. Jiġifieri xi ħadd li jisraq il-flus minn xi ħadd u jtihom xi ħadd ieħor. Il-levitar tat-taxxa hija xi ħaġa li rridu nagħmlu biex il-flejjes ma jispiċċawx f'idejn politiċi stupidi illi jaħluhom dawn il-flejjes. Inti dejjem tgħidulhom se jkun hemm flus għall-iskejjel għall-istarijiet, però jista' jkun illi ma jkunx hemm bżejjed flejjes għall-Parlament biex isifer 20 miljun euro jew Erasmus fejn l-istudenti jitħallsu biex jivvjaġġaw. Jekk m'hemmx flejjes għal affarijiet, ħaġa tajba wkoll. Grazzi għal minuta l-Onorevoli Karas. Grazzi, President, Kummissarju, Sinjuri. B'dawn il-410 rekomandazzjoni kontra l-evitar tat-taxxa u brabta ma' sistemi aktar ekwitabli ta' taxxa, se nispiċċaw b'sitwazzjoni li ma rajniex sa issa. Naħseb illi bekk hemm bżonn illi jkollna maġġoranza wiesa anki fil-Parlament Ewropew. Għandna l-appoġġ tal-Kummissjoni u mingħajr problema. U jidhirli illi hemm nuqqas ta' rieda politika fl-Istati Membri u rridu naċċertaw illi kulħadd jinteba' f'din is-sitwazzjoni. Naċċertaw illi nistgħu nindirizzaw il-kwistjoni u anki meta naraw illi konna staġnar fil-iżvilupp tagħna irridu naraw kif nistgħu nsibu soluzzjoni u anki nanalizzaw is-sitwazzjoni ta' taxxa diġitali. Essenzjali li konna liġijiet u regoli u liġijiet biex ikonna u kol taxxa ta' transazzjoni. Jinterrompi il-President, issa jmiss il-kellim li jmiss l-Onorevoli Tang. Grazzi President, nibda billi nirringrazzja l-rapporteurs, Niedermayer u Kofod, rapport eccellenti dan. Pero u kol grazzi l-Sur Moskovici illi uża dawn il-5 snin biex jaħdem għatih biex it-taxxi dejjem jibqaw fuq l-agenda u b'suċċess kbir. Aħna napprezzaw, jiena personalment napprezza din il-ħaġa. Issa din il-kwistjoni l-inugwaljanza li dejjem edha tikber minħabba l-evitar tat-taxxa, ġifieri 1% ta' dawk li huma onja edin jindaħlu fil-kontijiet tal-edukazzjoni, tal-sistema ta' saħħa. Wasal il-waqt allura li nieħdu responsabilità politika fl-Unjoni Ewropea. U dan nistgħu nagħmlu f'żewġ modi. L-ewwel, irridu riforma strutturali tas-sistema korporattiva ta' taxxa, ċaġa li tresqet mill-Kummissjoni bl-appoġġ tal-Parlament Ewropew u issa irridu nresqu kollox għad-diskussjoni fl-OECD. Aħna rridu nresqu l-fema tagħna biex bekk nuru illi nużaw parti mill-profitti biex tassew jirriflettu attivitajiet attwali. Imbagħad, hemm aktar evidenza li tindika li minn tal-inqas 5 stati membri huma tax havens ħlif li ma nsemmuhomx bekk. Qed jagħmlu ħsara l-istati membri l-oħra u jċaħduhom minn ċertu dħul ta' taxxa. Issa wasal il-waqt illi ngħidu l-affarijiet kif huma. Lussemburgu, l-Irlanda, l-Olanda, Malta u Ċipru huma tax havens. Diġà aħna elenkajna it-tax havens li mill-Unjoni Ewropea. U allura irridu nkunu konsistenti u kredibbli. Irridu nindikaw it-tax havens li jinsabu fiħdan l-Unjoni Ewropea. U għallu għajja nerfaw ir-responsabilità tagħna u nivvotaw favur emenda 96 għada. Grazzi Sur Tang, blue card għalik Mr. Coburn taċċetta. Sur Coburn, jekk jogħġbok għandek 9 minuta. Thank you, Mr. Grazzi Sur Tang. Inti qed li hemm id-drittijiet tal-ġileġon huma ma jaqblux ma dak li inti qed tgħid. Onestament, mhux tant l-lonja qegħdin jaħbu flushom, wis qed jintefqu flejjes mill-istati membri u
il-klassi tal-ħaddiema mhux qed jieħdu dak li jixirqilhom. Irid ikollna ekonomija kapitalista bħal tar-Renju Unit biex bekk ikollkom l-impjiegi. Hekk toħolquhom l-impjiegi, il-negozju joħolquhom l-impjiegi u din is-sitwazzjoni mhux se tgħin ovvjament. Mela, l-aħħar sentenza kienet il-mistoqsija jgħid il-President Sir Coburn. Qed nipprova nifhem x'kienet il-mistoqsija, ma jimpurtax jgħid il-President. Sur Tang. Let me give one example. Eżempju wieħed. Fil-Paradise Papers, Nike, ibbażati fl-Olanda, iħallas 33% fuq taxxa tal-profitti fl-2007. Fl-2017 kienet 13% r-rata. Matul il-kriżi, il-pris ta' taxxa waqa' min ħallas aktar taxxi. In-nies li jaħdmu li għandhom paga minima, jiġifieri iva, hemm appoġġ għaliex huma dawk li huma l-aktar onja li benefikaw. Grazzi għajt il-President għal minuta issa l-Honorable Ruhenen Lerner. Grazzi ħafna, President. Is-sena l-oħra fil-Kumitat Tax 3 aħna ksibna ħafna informazzjoni dwar reati finanzjari, l-evażjoni u l-evitar tat-taxxa. Aħna rajna fost l-ikbar skandli li ġew ukoll żvelati fl-Estonja, kellna 2 biljuni illi spiċċaw f'ħasil ta' flus. U allura għandna ħafna informazzjoni mill-whistleblowers, minn dawk li żvelaw l-informazzjoni. Ħafna drabi il-banek mhumiex interessati billi iffittxu jekk xi ħadd għandu ammonti kbar ta' flejjes. U din hija inkwetanti. Il-Kumitat Permanenti li jmiss irid jagħmel aktar xogħol fuq hekk u din hija evidenti waħda mill-aħħar skandli li kellna fejn kellna Laundromat ta' Trojka fejn negozjanti Russi użaw din is-sistema l-ħasil tal-flus tagħhom. Grazzi lil kollegi kollha involuti. Grazzi għal minuta l-Onorevoli Joly. Da quelques semaines, Fifti ġemet oħra bajjena naħalli dan il-mandat tiegħi wara mandati ta' ġlied kontra l-evażjoni u l-evitar fiskali. Kolli ngħid li għandi sodisfazzjon u ċertu rusa li iva minna tajjeb permess l-inkjesti li saru kif ukoll l-isforzi fuq il-whistleblowers ġlieda l-iktar trasparenza fiskali kif ukoll għal sima aħjar ta' informazzjoni. Kolli ngħid li dan kollu huwa pożittiv. Rusa tiegħi forsi ġejja mill-fatt li kien hemm ċertu nuqqas ta' rieda politika biex inkunu nistgħu immexxu l-qudiem bi-riformi tant meħtieġa bħal pereżempju il-country by country reporting kif ukoll is-CCTB nixtieq ngħid li l-istati membri li għandhom tant seta' rridu jaraw li jkunu huma li jiddefendu l-interess ġenerali biex il-ġustizja fiskali tkun fil-qalba tal-proġett Ewropew u li fl-aħħar mill-aħħar issir realtà. For 1 minute. L-Onorevoli Carty għal minuta. President, id-dritt tal-Parlamenti Nazzjonali defendu s-sistemi tagħhom tal-pajjiżi ta' taxxa hija xi ħaġa li trid tiġi mħarsa. Is-sovranità tat-taxxa mhix ħaġa tiġi negozjata, iżda l-obbligu fuq il-gvernijiet biex jiġġieldu l-evitar tat-taxxa u jagħtaw l-aqwa b'trasparenza hija xi ħaġa wkoll li ma tistax tiġi ignorata. Ir-rapport qed juri li l-Parlament qed jisma' tħassib ta' ċittadini dwar dan il-dbabis tal-profitti u t-taxxi. Aħna sinna nafu li blajnuna tal-gvern irlandiż Apple ħolqot struttura ġdida illi evitat il-ħlas ta' 2 biljuni u nofs għal
f'taxxa sal-2015 u Apple użat ukoll allowance ta' 100% ta' assi u dan jfisser illi l-Apple qed tikser il-liġi Irlandiża tat-taxxa, però ma kienx hemm sanzjonijiet kontrija. Aħna nħossu li din hija għażla selettiva u bekk irridu nkunu nafu jekk din hix għajnuna diretta tal-Istat. Jekk ma nindirizzawx din is-sitwazzjoni qed nagħmlu ħsara u l-kelim jitlef il-mikrofonu. Is-Sur Funtilis għal minuta. Ληφθούν τις εγγενείς παθογένειες της λεγόμενης ενιαίας αγοράς. Grazzi. Li nifmu d-difetti tal-ekkim sejjaħ is-suq intern, Panama Papers, LuxLeaks, etc. jfisser li iva kemm kien hemm skandli. Ma jistax ikun hemm suq wieħed sakemm ma jkollniex diversi sistemi fiskali, għaliex xorta se jkollna il-fenomenu tal-illużjoni ta' dawk li jistgħu jagħmlu dak li qegħdin jagħmlu. Dana ma jfissirx illi se neħu sovranità fiskali. Il-popli ma ġewx ukoll interpellati u allura aħna nsostnu illi dawn huma drittijiet irridu jkunu aċċessibbli. L-uniku entità illi tkun eleġibbli trid tiġi wkoll responsabbli għal din is-sitwazzjoni. Jiena ngħid lil kulħadd illi iva nawguralkom l-aqwa suċċess. L-Onorevoli Sander. Merci, Monsieur le Président. Grazie, Sor Presidente, Bażis Kummissarji, xogħol li sar fiħdan il-Kumitat Tekstlieta huwa messaġġ qawwi qabel l-elezzjonijiet Ewropej. Naħseb li juri rieda qawwija u ambizzjoni ta' deputati Ewropej biex iġġieldu kontra ħasil ta' flus l-evażjoni fiskali fid-dawl tal-iskandli kollha li kien. Immissa il-ballun qiegħed f'saqajn l-istati membri, rridu naraw li jkun hemm ambizzjoni politika ferm ikbar fil-mandati li jmiss u li l-proposti tal-Parlament ikunu essies għall-azzjoni futura. Fost il-ħidma li hemm tistennina hemm il-ħidma fuq l-armonizzazzjoni tal-bażi fiskali għall-imprizi, CCTB, ġida kontra l-frodi fiskali kif ukoll it-taxxa digitali. L-istati membri però jridu jarfu responsabilità tagħhom. Impossibbli li ma ngħaddux għal QMV fuq il-kwistjonijiet li appartienu għat-taxxa. Illa li huwa l-unika mod kif jista' jkun ir-ġustizzja fiskali. Combat tax abuses needs to be factual, focused and clear. Kwistjonijiet dwar is-salta ta' dritt qed jintużaw biex immexxu l qudiem interessi polarizzati u partiġani li jeżistu fil-politika nazzjonali Maltija qed isiru akkużi dwar Malta li huma fattwali żbaljati u mawġa bilan li jkun jista' jingħata bidu għal aktar hekk imsejħa inkjesti darba wara l-oħra investigazzjoni ta' dat tip raw kif għamlu biex ħamġu isem il-gżira l-mod kif ħadem il-grupp ta' monitoraġġ tal-Kumitat Libe ta' dal-Parlament li mexxa investigazzjoni f'din linja kien imċajpar u arbitrarju. Membru ewlieni tal-gruppi u wkoll membru ewlieni tal-Partit tal-Oppożizzjoni f'Malta. Kif nistgħu nippreżentaw ruħna bħala difensuri tas-salta ta' dritt meta nippermettu li ġudizzju ta' portata kbira dwar il-valuri jisiru minn grupp li membri tiegħu jaslu lilhom infushom minn ġewwa u bla trasparenza. Malta għandha kull ħila biex iqis l-operat demokratiku tagħha tifremmer waqt li tirrispetta f'kollox ta' salta ta' dritt. Blue card question, do you accept? Mrs. Sant? Yeah. Madam Gomes has a blue card. Sur Sant, għandek blue card mis Sunjura Gomes, jekk jogħġbok. I totally disagree. Ma naqbilx miegħek Sur Sant u insaqsik x'għamilt biex twaqqaf il-pajjiż tiegħek milli ikun tax haven illi jitfa' f'dubju il-ġlieda kontra il-kriminalità organizzata, inklusi terrorizmu fl-Unjoni Ewropea. X'għamilt inti biex tipprevjeni il-e-gambling, cryptocurrencies, il-korruzzjoni li ġie żvelat fil-Panama Papers, iż-żewġ membri tal-gvern tiegħek illi għadhom fil-poter għalkemm dawn ġew esposti fil-Panama Papers. X'għamilt inti biex twaqqaf din il-ħaġa? Mrs. Sant, please go ahead. Sur Sant, jekk jogħġbok. Sur President, intenni dak li rajt, sfortunatament, il-rapport u s-Sinjura Gomez edin jihdu pala fatti allegazzjonijiet biss minkejja illi hija taħseb
illi qed tibbażi fatti fuq affarijiet li m'hemmx evidenza lihom. Il-Parlament jekk ikunu serju ma jistax jimxi l-qudiem dan il-mod. Is-Sur Giegold dal-minut. Wir haben in den letzten 5 Jahren hier in 4 verschiedenen F'daw l-aħħar 5 snin aħna rajna diversi kumitati speċjalment ta' investigazzjoni fuq kriminalità ta' taxxa u ħasil ta' flus. Jiena naħseb li f'daw l-aħħar 5 snin għamilna iktar progress fi-taqtija tagħna kontra ħasil ta' flus minn qabel. Imissa din naraw stati membri qed imblokkaw il-Kummissjoni u l-Parlament. Naħseb hija ħasra kbira illi koalizzjoni prinċipali fil-Ġermanja qiegħda timxi wkoll pass li ma tagħtix trasparenza f'dan l-ambitu, speċjalment fil-kamp digitali, reati ta' natura digitali. Dan huwa suġġett importanti jaħraq fil-kampanja tal-elezzjoni tagħna. Ma nistgħux ngħidu mod hawnhekk u mbagħad immorru lura f'pajjiżi oħra u naraw li l-Kristjani Demokratiċi qed iżommu lura l-affarijiet. Għandek blue card, Honorable Giegold. Taċċetta? Iva, grazzi. Grazzi ħafna. Kont fil-komitati u koll jena f-Three Tanks u kont fil-komitat ta' inkjesta dwar il-Panama u nilqa ħafna dak li aħna konna minna anka bħala rapporti, imma li għaliex mamlux ħafna l-istati membri. Il-Ministri tal-Finanzi evadew il-kwistjoni u flok ma qalu li għanna bżon namlu xi ħaġa dwar dan. Għaliex m'għalux dan, kollega? Nixtieq ngħid biss li jiddispjaċini illi mhux dejjem kont hemmhekk. Jiena dejjem ħares lejk bħala avukat ta' Kooperazzjoni Ewropea. Hemm pajjiżi żgħar illi iva għandhom interess ekonomiku li jintaxxaw il-profitti li fil-fatt ikunu maħluqa f'pajjiżi oħra. U dan jitfa' ingranaġġ ħażin fuq is-sistema kollha kemm hi. Din hija ideoloġija li apparti minn da suġġett. Grazzi intemm inala il-mikrofonu għal minuta kellim li jmiss. Grazzi President, kollegi. Daw l-iskandli ta' taxxa daw l-aħħar snin raw l-immaġinazzjoni inkredibbli, enerġija li banek u kumpaniji jagħmlu biex jevitaw it-taxxa. U m'hemmx ħafna li ma jagħmlux, mijiet ta' biljuni ta' euro intilfu li setgħu jmorru għall-edukazzjoni, għajnuna soċjali, eccetera. L-Ewropej iridu ġustizzja ta' fit-taxxa u l-Parlament Ewropew għandu jħoss l-emerġenza illi iġib din il-ġustizzja fiskali, anka frodi fiskali u kif koll evitar ta' taxxa. Rridu li ikollna rida politika biex nimxu l-qudiem fuq rati ta' taxxa komuni u anka protezzjoni tal-whistleblowers kif kol rapportar pa' kull pajjiż għalih. U dan biex nevitaw il-frodi ta' taxxa. Il-President, b'eċċezzjoni li għadni kif kelli, dik kienet l-aħħar blue card għalissa minħabba għad talbi tal-kelma. Issa, hemm talba l-blue card preżenti. Għandek nofs minuta u din hi l-aħħar blue card. Daħan jaċċetta għalissa. Inti semmejt ġustizzja fiskali. Kull meta li jien kull ma hemm ġustizzja jadin li jien inżomm il-flus li jiena gwadanjajt u int tagħmel tiegħek. Għaliex għandha tkun differenti l-ħaġa? Kjoġbok tweġiba. Tweġiba. Werter Kollege, natürlich ist Steuergerechtigkeit. Aziz kollega, ġustizzja fiskali għax xi ħaġa li tidilli differenti.
Di kwistjoni ta' kumpaniji li jbaxxu t-taxxi tagħhom biex il-persuna komuni tħallasi. Ħaġa li aħna rridu nassiguraw li jkun hemm ġustizzja fiskali. U fl-Ewropa jkun hemm l-opportunitajiet indaqs fis-soċjetà Ewropea min-naħa l-oħra. Grazzi sur President il-Kummissarju President il-kellim li jmiss. Membri, l-ewwel ħaġa nixtieq nirringrazzja r-rapporteurs wara li smajt il-Kummissarju wkoll, nirringrazzjah ukoll. Naħseb li l-Ministri u esperti ħajoħorġu b'sensiela ta' rakkomandazzjonijiet fuq livell nazzjonali u dak internazzjonali biex nikkumbattu nissiltu kontra evitar u frodi ta' taxxa. U biex niżguraw li dawk li jagħtietu vantaġġ ta' affarijiet bħalissa ikunu konxi ta' affarijiet b'mod aħjar. Jien naħseb importanti ħafna li nħarsu il kwistjoni ta' taxxi fuq il-VAT u l-affarijiet li għamilna sissa f'da settur mhuwiex effettiv. Sistema disfunzjonali, naħseb illi kif qalet il-Kummissjoni rridu niġġieldu għal żmien twil u ħafna għal kooperazzjoni bejn il-Kummissarju, Kummissjoni u l-Istati Membri. Grazzi l-kellima li jmiss. Dar rapport għandek Ċipru, Lussemburgu u ħafna pajjiżi oħra li jservu bħala tax havens. Il-gvernijiet qegħdin jipprostitwixxu l-Unjoni Ewropea u qed iżiedu it-taxxi fost iċ-ċittadini biex il-flus imorru lejn il-banek m'hemmx flus imbagħad għal sptarijiet, għal iskejjel, l-edukazzjoni, amnestiji fiskali lil min ma ħaqqux. Il-Ministri Ewropej jissuktaw din il-tiġrija għal-isfel. Għandek ġganti kbar fl-Ewropa li ma jħallsu taxxa u nistgħu inkomplu. Aħna Unjoni tal-liġi, għandna bżonn liġijiet sura mingħajr ma jkun hemm tax dumping. U għanna bżonn xi ħaġa li tibbaża ruħha fuq punt minnaħa l-oħra tal-Ewropa. Grazzi ħafna. Is-Sur Kaza l-minuta. Grazzi, Sur President. Xogħolna hawn hu li niddefendu liċ-ċittadini tagħna. Għalhekk dejjem inkun jiena l-ewwel wieħed kontra l-abbuż tal-poter u ma naċċetta qatt li jkun hemm korruzzjoni serq mill-poplu u mill-ogħla livellijiet tal-gvernijiet. Huma min huma. L-interessi tan-nies għandhom jiġu l-ewwel dejjem. Aħna hawn iridu nkunu t-tarka tan-nies u għalhekk fuq dawn l-aspetti dan ir-rapport huwa tajjeb ħafna. Imma mbagħad irid inkun konsistenti. Proposti li ġejjin mix-xelluk fuq it-tassazzjoni ma jgħoddux għal numru ta' pajjiżi membri, ma jgħoddux għaċ-ċittadini li rappreżenta jien. Ma nistgħu qatt naċċettaw li jkun hawn proposti li għandhom għan wieħed li jorbtulna jdejna ta' kif niddeċiedu fuq is-sistemi tat-taxxi tagħna. Jien niġġieled kontra l-korruzzjoni lejl u nar, imma bl-istess enerġija nixtieq niġġieled kontra proposti li jkollhom effett negattiv fuq l-impjiegi f'numru pajjiżi, inkluż Malta u Għawdex. Ili niddefendi s-sovranità l-15-il sena fis-sistema tat-taxxi u hekk se neqpa' nagħmel, Sur President. Mr. Zeman for 1 minute. Sur Zeman għal minuta. Sur President, Sur Kommissarju, kollegi għal 5 snin, tuda dan il-mandat rappresentajt l-SND fil-Komitati Tax 1, 2 u 3, kif ukoll fil-Komitat ta' inkjesta fuq Panama Papers. Għamilna progress fuq bosta oqsma ta' reglamentazzjoni u tassew kont kontent li kena il-Kummissarju Moskovici fuq il-kamp tagħna. Naħseb li ħadna l-istess linja biex ikun ġustizzja u effettività fiskali jekk inħares lejn il-ġejjin tal-Ewropa dan il-qasam huwa kruċjali li fir-rapport tal-Komitat
tlieta fejn hemm rakkomandazzjonijiet rridu nsommu magħhom u barra minn hekk irridu nagħmlu ċara li rridu naħdmu l-koll lil-lin mill-kompeti tal-komitati tagħna fil-komitat kontra ħasil ta' flus ma jistax ikun hemm fejn mbagħad fi gruppi oħra jkun hemm fehmi differenti. Skużani kelli noħodlok il-kelma għaliex l-interkelma qabiżlek. Il-kelliem li Mrs. Assur Hayes. Grazzi, Sir President, dan id-dibattitu diġà għadna fih li aħna komunità ta' liġijiet u it-trattati jgħidu moċċari li unanimità fuq dawn il-kwistjonijiet. Dan jiżgura li ċertu stati membri, partikolarment dawk żgħar, mhumiex vantaġġati viżavi dawk il-kbar. U li ma jkunx hemm diskriminazzjoni fuq il-kapacità ta' ġbir ta' taxxa ixtieq ngħid imbagħad li saru wkoll progressi meta jiġi għal BEPS rakkomandazzjonijiet pajjiż għamilna progress ukoll fuq LD4, però l-verità hija li m'hemmx biżejjed maġġoranza biex ikun hemm taxxa fuq transazzjoni finanzjarja u kellha taxxa fuq is-settur diġitali kif ukoll is-CCTB, għadha sant nemmen li hemm bżonn ta' tatika ġdida fejn ikun hemm minn aħdar kummissjoni benchmark tal-aħjar prassi li tkun possibbli permezz ta' rakkomandazzjoni pajjiż. Din il-klassifika tkun tista' tqis u tqabbel il-prestazzjoni tal-Istati Membri. Grazzi, is-sur Radef għal-minuta. Дами и господа, скандалите последните години като панамските досиета, досиетата от Люксембург. Għanna skandli bħal Panama Papers, il-LuxLeaks, biljuni ta' euro li għaddu b'mod illegali minn banek. Għad għam ħafna xisir biex namlu iżjed effiċjenti il-ġlieda ta' evażjoni u ħasil ta' flus. Il-rapport ta' Tax Committee juri jagħti rakkomandazzjoni u proposti qawwin ħafna bħal ħolqien ta' Pulizija Ewropea dwar il-finanzi. Huwa inammissibbli li stati membri għandhom jirrifjutaw li jibdlu bejnietom informazzjoni, rridu neħħu l-kultura ta' segretezza. Naqbel mad direttiva ta' informazzjoni finanzjarja illi l-estiet il-bazi għal kooperazzjoni bejn l-unitajiet tal-intelligence finanzjarja. Nispera li skambju ta' informazzjoni tkun mandatorja fiħdan diversi skadenzi. Nibda l-KGDI għanna ħafna lista twila, rridna noqodu attenti għal-ħin. L-Onorevoli Strijewski, l-ewwel jitkellem minuta strittament. Jiena ma rix nagħtikom l-impressjoni li kollox miexi fuq ir-rubini għax għandna leġiżlazzjoni rrid insemmi li fid-dibattitu nnifsu waqt li tkellimna fuq id-dokument kien hemm iktar problemi jew il-menti ngħidu hekk milli verifiki pożittivi. Nixtieq insemmi 4 problemi illi diġà ġew diskritti tajjeb, il-visas, dak li ngħidulhom golden visas, it-tieni l-implementazzjoni, proċeduri ta' implementazzjoni li jimxu bil-mod u li mhumiex perfetti, t-tielet gaps fil-liġi u havens Ewropej. Din xi ħaġa li rrid insemmi għax jiena ma nemmix li leġiżlazzjoni u dak li npoġġu fuq il-karta ħajibda l-kollox huwa importanti li aħna konsegwenti u nippruvaw illi naslu għal ftehimiet illi fl-aħħar ikunu effettivi. Grazzi ħafna. L-Onorevole Caputo għal minuta. Grazzi, President. Il-Kommissjoni Speċjali tal-Finanzi qed tagħtina rapport mingħajr kompromessi. L-Ewropa għandha problema serju ta' riċiklaġġ ta' flus u ħasil ta' flus. U dan mhux biżejjed biex aħna nwieġbu l-problemi li għandna fiskali, anzi il-gvernijiet Ewropej urew tnaqqis serju ta' rieda politika li jaħdmu fuq din il-ħaġa. L-istess
il-Kummissjoni Ewropea proponiet riforma illi tipprova twieġeb għal problema li hemm fl-Ungerija, l-Olanda, Malta u pajjiżi oħra fl-Ewropa. U din hija sitwazzjoni li m'għandix tibqa' għaddejja. Il-poteri tal-Kummissjoni huma wis limitati f'dan ir-rigward. Allura hemm bżonn kollaborazzjoni, hemm bżonn li jkollna pulizija finanzjarja Ewropea biex bil-poteri neċessarji għal minuta il-kellim li jmiss. Ħafna affarijiet allarmanti fuq evażjoni ta' taxxa u dak li qed jiġi fl-Unjoni Ewropea. Hemm żewġ affarijiet li għandna nikkundannaw. L-ewwel, kooperazzjoni bejn l-Istati Membri li mhix taħdem, verament nemmen illi aħna għandna nevitaw sitwazzjoni fejn l-Istati Membri qed jippruvaw qegħdin ikunu il-bot minn xulxin, qed ikun hemm stati membri qed jippruvaw jagħmlu l-almu tagħhom biex jagħtu vantaġġi lil kumpaniji. U dan mbagħad għandek ir-regola ta' unanimità din ġiet indirizzata issa li huwa vito għal dawk il-pajjiżi li ma jridux iġibu fit-tmiem di sitwazzjoni. U daw ukoll għandna bżonn il-kundizzjoni. Għanna bżonn ukoll trattat, għanna bżonn bitla wkoll fit-trattat. Il-kellim li missa minuta. Grazzi ħafna. Irridu innevitaw illi ma nfixklux settu ta' investimenti u f'dan ir-rieta li għanna illi nġibu fit-tmiem il-frodi fiskali u l-ħasil ta' flus. Għadna ma wasalniex fl-ola livell ta' kollaborazzjoni bejn organizmi nazzjonali u ma nafux jekk ikunx valur miżjud jew le. L-ewwel irridu l-ewwel nitalmu nikkalabraw flimkien u mbagħad nippruvaw insibu soluzzjoni għal dik kollha. U forsi jkun iktar utli jkollna sistema waħda Ewropea u din tagħti inċentiv l-impjiegi u klima ta' investimenti. L-Honorable Ward, il-parti kbira ta' dan ma jemnux li għandhom bżonn iħallsu dak li suppost iħallsu bħala taxxa. Dan ir-rapport juri l-iskala ta' dimensjoni internazzjonali tal-problema u ta' dizappunt allura li naraw il-Theresa May li għandha bħalissa l-problema qudiema fuq it-Tory Brexit u qed turi tmexxija biex issib soluzzjoni għal din il-problemi. Bħal miżuri ta' austerità l-effetti ta' kriminalità finanzjarja jintlaqtu biss il-vulnerabbli u l-ifqar fost is-soċjetà tagħna. Il-parti tagħhom dejjem ħadmu għall-anijiet tagħhom, għandna naraw il-Brexit għal dak li hu. Opportunità għalihom biex idawru r-Renju Unit f'tax haven fejn jkun hemm tnedija biex ikun hemm tiġrija għal-isfel u għal-isfelnet. Grazzi. Grazzi ħafna. Muchas de las medidas en materia de lucha contra el fraude. Il-rapport ikopri diversi miżuri biex inkopru l-evażjoni u frodi ta' taxxa minn din il-Kamra. Hemm progress u sa meta niġu għal dil-kwistjoni aħna batna ħafna kwistjoni, speċjalment iridu nistabilixxu bażi ta' taxxa komuni għal kumpaniji kollha. U rrid niġbed l-attenzjoni fuq il-kwistjoni wkoll tal-Golden Visas. U anka x-xejra negattiva ħafna biex inkomplu innaqsu il-corporate tax rates ftit f'ħafna pajjiżi u mbagħad
ċerti pajjiżi jisom ma jistgħux jifhmu din ix-xejra ġenerali sur Kazat iddeskriva li ġara barrata tinżel 20% di tmur kontra il-ħtiġijiet li għandna. Għal minuta kellimni miss. Grazzi ħafna, sur Kummissarju, kollegi, evażjoni u frodi ta' taxxa u tax havens da' suġġetti kollha għad kollhom impatt mhux biss finanzjarju imma fuq is-soċjetà tagħna, fuq estremizmu iktar jidher jekk ikollok ftit nies l-iktar senjuri jużaw daw it-tlet għodot li għandhom profitti enormi. Mbagħad nqabblu da kollu mal-klassi l-medja tgħid il-kellim li kull ma jmur qiegħda tiddajja fi żjed. Dan il-kontrast mhuwiex aċċettabbli. Allura nistgħu nipprojbixxu dawn ix-shell companies kollha blekk imsejħa ta' tax havens. U mbagħad għandek il-politika ta' tax havens li ma tippermettix vantaġġi għal korporazzjonijiet kbar u evażjoni ta' taxxi minn stati membri individwali. Grazzi President, aħna fil-grupp tagħna impenjati ħafna fuq favur l-inġildu kontra il-frodi ta' taxxa eċetera. Imma minkejja li dan il-Parlament għandu impenn għadda ma wasalniex biex ikollna sistemi mal-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. Għandek stati membri per eżempju jiffaċilitaw pjanar li appoġġjaw pjanar enormi ta' kif jevitaw it-taxxa il-kumpaniji. Mbagħad għandek il-kwistjoni ta' corporate tax rates u jew in-nuqqas ta' rieda politika biex nibdlu l-affarijiet kif huma. Dwar di tal-consolidated tax breaks. Aħna għanna nevitaw l-unanimità fir dan il-Konsil u nersqu lejn il-qualified majority. U fl-axħar, dal-Parlament għandu jkun kol-leġislatur. Kellim li jmiss għal-minut. Merci, Monsieur le Président. Grazzi, Sur President. Il-rapport li sejrin naqblu dwaru huwa illi naraw illi aħna dejjem immexxu x-xogħol b'ċertu konsistenza bħala Parlament bil-gwida ta' dak li isir fid-dawl ta' diversi skandli li rajna f'dan il-mandat. U bekk għandna wkoll roadmap għal Parlament li jmiss għaliex hawnhekk għandna numru ta' rakkomandazzjonijiet fir-rapport, inkluż ir-rakkomandazzjoni ta' Kumitat Permanenti. Ftejmiet biex nipprojbixxu l-Golden Visas, iż-viża sad-deb, kif ukoll nikkoordinaw l-azzjoni kontra l-ħasil tal-flus fl-Ewropa. Iżda neħtieġu wkoll naraw lil hinn minn hekk mill-Unjoni Ewropea biex bekk intejbu l-affarijiet, ngħidu l-affarijiet kif huma għaliex hemm stati membri tal-stati membri li huma tax havens. Dan huwa fatt li rridu nindirizzawh. U wkoll irridu naraw illi konna bażi taxxa korporattiva brata minima nittama li din tkun xi ħaġa possibbli. Kellim li mistat kaċ tiegħi. Grazzi ħafna. Il-frodi tat-taxxa u l-evażjoni iwasslu għal triljun euro. 10 biljun euro ma jispiċċawx fit-teżor. Budget sħiħ tal-edukazzjoni u tas-saħħa dan. 20% ta' dan l-ammont ta' 2 biljuni huwa frodi tal-VAT, l-uniku taxxa li ġiet armonizzata fi dan l-Unjoni Ewropea. U allura ejjew ma noqogħdux inkaxkru saqajna għaliex hemm ħafna affarijiet li nistgħu nagħmlu għal dak li xaqsam l-armonizzazzjoni tat-taxxa, it-tax havens pereżempju. Ma joffrux trasparenza u anki rridu wkoll nindirizzaw iċ-ċirkolazzjoni ħilsa ta' kapital. L-ippjanar aggressiv fiskali
hija xi ħaġa li hija parti mis-sistema kapitalista ta' esprimi d-dominanza tal-multinazzjonali fuq is-setat politiċi. Il-Kummissarju. Merci, Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs. Grazie, Sor Presidente, grazie, Senjuri, deputati u koll, għal dan id-dibattitu ma' għala nasab li dan kollu juri mux biex ninteressi ma' kemm intom implikati u l-koll għandkom tkunu gburin għal progress kollu li sar biex nsaxħu dan is-sens ta' ġustizja fiskali mill-2014 l-għawar nxinna nadottaw b-14 il-proposta legali favur ġlieda kontra kriminalità fiskali. Ma naħsibx li għanna l-fejn nuqodu nħamru weċna u dim dawn il-kizbiet nafu li għadba ħafna xisir u dim dan din ir-realtà nixtieq ngħid li għandna rapport ta' sewani u hemm ħafna deputati li jaqblu bejniethom. Nixtieq ngħid li ejja narfu l-bżonn tal-klawżola kontra l-abbuż li meħtieġa l-impriżi tagħna b'mod orizzontali barra minn hekk irridu naraw li l-ħidma tagħna flimkien ma' dak li qed isir fl-OECD rridu nkomplu bija rridu naraw li jkun hemm iktar trasparenza, rridu nkomplu b'din il-ġlieda din il-kwestjoni ta' trasparenza trid tapplika għal kulħadd mingħajr esklużjoni, ma jridx ikun hemm black holes, ma jridx ikun hemm ċertu prassi li jitqisu bħala favur ċertu prassi fiskali, nemmen li dan jaddi ovvjament mis-CCTB li tafu li sur manni sur la masur ħadmu bisinom barra tul dan il-mandat fuqhom rridu nkomplu bir-reforma tal-VAT biex nkunu nistaw intemmu l-frodi massiva illi tolqot għal-VAT intrafrontalier bejn il-frontieri qed nitkellmu dwar 50 biljun euro, 50 biljun euro, ġifieri żgur li nistgħu nifrankaw dawn l-20 biljuni kull sena rridu naraw li jkun hemm iktar ħidma fuq il-pjanar aggressiv fiskali, rridu għadan kollu jkunu ambizjużi, rridu nirsistu u jiena nserraħ fuqkom il-koll, rridu naraw li ikonna game changer kifat fl-introduzzjoni id-dibattitu fuq il-fatt li naddu minn vota l-limita għal QMV nemmen li dan ħajbiddel fundamentalment il-ħaġa rridu nifġdijt irridu nkunu kapaċi fl-axħar biex nieħdu ir-realtà fiskali bħala dik li fid-dinja tal-lum il-ġurnata u nżommu l-attrattività l-attrattività li tassew meħtieġa. Dan għandu jkun wieħed mill-punti ewlenin ta' dawn l-elezzjonijiet Ewropej. Nittama li intom il-kol tiddefendu dan naf li kien hemm ħafna kemm mill-lemin kemm ix-xelluk li urew ċertu konverġenza naf li hemm ħafna xogħol xi jsir imma rridu nejdu il-IVA għedin il-bot, partikolarment il-Ministri tal-Finanzi fl-Ekofin minn kjall ħaj jiddiskutu taħt il-Presidenza Rumena dan is-suġġett nafu illi memx unanimità, pero jiena nilqa tali dibattitu hemm IVA reticenzi imma rridu naraw illi din il-ġlieda mexruha u niksbu din ir-rebħa ċittadini tagħna li huma għandhom ħarsithom mixħuta fuqna u rridu naraw illi kif intqal kullu wieħed waħda minna jarfa' responsabilità tiegħu. Rridu naraw li kulħadd jiġġieled biex ikun iktar ġustizzja fiskali f'din il-kampanja u anke lil-lin. Rridu nkunu offensivi, rridu naraw li dan ikun fil-programm elettorali
fil-bosta stati membri. Dan nafu li ħajkun dibattitu importanti fis-snin li ġejjin. Jena nixtieq ngħid li tal-inqas fil-bidu tal-mandat li ġej ħankun għadni hawnhekk, nixtieq intenni it-twemmin tiegħi wara 5 snin. Dan huwa suġġett li jaqgħad. Huwa wieħed mis-suġġetti li jaqgħad, wieħed mis-suġġetti għall-Ewropa ta' dapitada u dejjem kien hemm vera sensittivitajiet differenti, però hemm maġġoranza qawwija li tesprimi appoġġ għal din il-kawża, kawża li taqadna bħala Ewropej. Nixtieq mill-ġdid nirringrazzjakom għal biċċa xogħol eċċellenti li għamiltu biex flimkien magħna ġilettu kontra l-frodi u l-evazjoni fiskali, ġlieda l-iktar trasparenza. Għat hemm ħafna iktar xirrid isir, però din il-ġlieda ħankompluha fl-imkien. Grazzi. Sur Kofort, għandek l-aħħar 2 minuti fuq ir-rapport. Grazzi President. L-ewwel nirringrazzja l-kollegi kollha għal dan id-dibattitu importanti u l-appoġġ li kien hemm għar-rapport. Partikolarment grazzi lill-korrapporter tiegħi, membri kollha tal-Kumitat Tax 3 u l-Kumitati ta' qabel li ħadmu għatih dwar il-kwistjoni tat-taxxa u anki fir-rigward tal-ħasil tal-flus. Grazzi wkoll b'mod partikolari l-Kummissjoni, il-Kummissarju Moscovici u anki Ġirova wkoll, grazzi ħafna. Ħdimna mill-qrib magħkom fuq il-ġlida kontra il-ħasil tal-flus u dwar kwistjoni ta' taxxa. Dwar dan is-suġġett fil-fatt nixtieq insemmi il-rnexxielna ngħaddu diversi elementi tal leġislazzjoni, pero xorta waħda rridu nagħmlu ħafna aktar dwar il-tassazzjoni ġusta. Għandek raġun sur Kommissarju, l-Ewropa trid turi t-triq għal sistema ta' taxxa korporattiva tas seklu 21 li jkun ġust għaċ-ċittadini, għall-istati membri, kif ukoll għan-negozji. Jiena fid-dibattitu llum smajt illi dan huwa kastig tal-korporazzjonijiet il-kbar, Mr. Coburn le, iżda anki l-SMEs għandhom il-pis ta' taxxa li huwa pjuttost għoli u allura irridu naraw illi namlu xi ħaġa dwar l-evitar ta' taxxa ta' korporazzjonijiet kbar. Matul il-xogħol tagħna naħseb illi rajna illi jekk persuna għandha biżejjed flus jew hija kumpanija kbira biżejjed tista' tevita dak li suppost titlob il-liġi. Irridu ma jistgħux nibqgħu nittolleraw tali mġieba u allura rajna anki mill-Panama Papers illi kien persuni u kumpaniji illi kienu tipoġġu ruħom qudiem il-liġi. Allura, grazzi kollegi, nieħu pjaċir issa li nivvotaw għada, però naħseb ix-xogħol kif beda biss irridu nimplementaw dak li issa nixtiequ naraw li jsir biex kulħadd jagħti rendi kont għal dak li sar sa issa. Grazzi. Grazzi, Sur Kofod. Issa dibattitu malu u l-vot għada fil-ħodu, kollegi. Issa naddu għal punt li miss fuq l-agenda tal-lum illi għam mistoqsija orali għal-Kummissjoni is-sitwazzjoni tal-Istat ta' dritt u li ġlida kontra korruzzjoni fl-Unjoni Ewropea, speċjalment f'Malta u fi Slovakkja